Senjuri, Lejla Tajjeb għalda l-boħra nqaku ma' l-xandira politika oħra imtella mill-autorità ta' xandir b'rabta ma' l-elezzjonijiet li huma skedati għal nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju. Dakinhar il-poplu Malti se jivvota kemm fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali. Illum għandna dibattitu politiku mtella mill-awtorità ta' xandir b'rabta ma' l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fil-fatt dan id-dibattitu iġorr tema Ewropa aktar b'saħħitha veduti dwar il-Parlament Ewropew fl-Ewropa. Jihdu semm ukoll f'dan id-dibattitu l-lejla għandna kelliem għall-Partit Laburista, għall-Partit Nazzjonalista kif ukoll għall-Imperium Ewropa. Fil-fatt għandna tliet kandidati li se jieħdu sehem f'din l-elezzjoni għandna lil Thomas Bajada li huwa kandidat tal din l-elezzjoni f'isem il-Partit Laburista, Peter Agius li huwa kandidat f'isem il-Partit Nazzjonalista għal din l-istess elezzjoni u fl-aħħar qed għandna wkoll lil Terence Portelli għall-Imperium Ewropa. Lejla tajba lilkom. Jiftaħ dan id-dibattitu is-Sur Bajada. Thomas, sikwit nitkellmu fuq l-identità Maltija li bħal donna qiegħda f'periklu. Kif twieġeb għal din il-kritika dejjem fil-kuntest ta' Parlament Ewropew kif ukoll x'qed nistaqsi kif aspetti kulturali jistgħu jiġu mħarsa u protetti fil-kuntest wiesa ta' Parlament Ewropew kif ukoll tal-Ewropa. Nibda billi nirringrazzjakom tal-istedina, tal-qatatu opportunità li l-kandidati anke kandidati ġodda għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, kandidati ġodda għall-politika lokali u ta' dan nirringrazzjakom ta' dan l-ispazju tant importanti. U indur ma l-ewwel għall-kumment fuq l-identità Maltija. Bil-ħajja li dejjem qiegħda taġġel dejjem jgħaddejjar b'ritmu li huwa maġġel bil-ħajja li qegħdin niżviluppaw b'mod globali, edin naraw ukoll situazzjoni fejn kultant aħna ninsew aħna minn aħna. Aħna minn aħna bħala poplu, aħna minn aħna bħala persuni, jien minn jien bħala persuna. U b'hekk huwa importanti illi issa illi għandna ekonomija li dejjem qiegħda tkun aktar stabbli, rridu nħarsu lejn l-importanza illi nippreservaw u niddefendu dak kellu illi li niddefinixxina bħala persuni, dak kellu li niddefinixxina bħala poplu Malti Għawċi. U inħares l-identità mhux biss mill-lat kulturali, imma wkoll mill-lati ta' kull tip ta' mod kif wieħed jista' jiddefinixxi ruħu u jħossu li appartjeni għal dan il-pajjiż, li appartjeni bħala wieħed mill-poplu Malti. U hemmhekk insemmi fost l-oħrajn il-lingwa tagħna fejn kemm il-darba nisemgħu dibattiti u diskussjonijiet dwar l-importanza tal-lingwa Maltija. Id-dialetti u l-aċċenti li joħorġu mill-lingwa Maltija, il-kultura tagħna dak kellu illi lilna bħala persuni napprezzaw anki fiż-żmien rekreattiv tagħna. L-snajja tagħna, l-importanza ta' snajja u dak kellu li joħroġ mis-snajja, l-elementi kulturali u tradizzjonali tiegħu. Kif ukoll il-prodott lokali Malti, dak kellu illi l-ort u l-baħar tagħna jipproduċi. B'hekk hija importanti li nagħmlu priorità fis-snin li ġejjin illi nippromovu u nikkonservaw it-tradizzjonijiet lokali tagħna, nippreservaw il-prodott lokali tagħna u natu impetu importanti lill-kultura u l-volontarjat illi qiegħed ukoll issostni parti integrali tal-kultura tagħna. Hawnhekk qed nitkellem pereżempju fuq il-festi lokali, fuq is-snajja kif ukoll fuq id-delizzji, il-kaċċa u l-insib pereżempju li huma parti integrali mill-kultura u t-tradizzjonijiet ta' pajjiżna. Imma mhux hekk biss, qegħdin nħarsu lejn l-identità bħala dik il-ħaġa li lilna tina appartenenza, dik li lilna tagħtina il-benessri ta' ħajjitna, dik li tina il-wens ta' ħajjitna. U b'hekk iridu naraw illi l-identità Maltija Għawċija tkun ukoll promossa, tkun ukoll parti integrali mill-identità Ewropea, fejn niżguraw li l-identità tagħna tkun riflessa sew fl-identità Ewropea li hija identità diversa. Barra minn hekk iridu naraw illi l-iżvilupp li qed isir, l-iżvilupp f'pajjiżna jkun wieħed illi iżewweġ l-identità Maltija. Irid ikun wieħed illi iqabbel il-wirt naturali, il-wirt kulturali, imma wkoll il-ħajja soċjuli ta' pajjiżna. Ridu naraw li nagħmlu investimenti akbar, pereżempju, fi spazji miftuħa, fi spazji kulturali, fuq postijiet fejn il-Maltin u l-Għawċin jistgħu ikollhom u jsibu il-wens f'ħajjithom. U hawnhekk immur ukoll għall-edukazzjoni kulturali, fejn aħna rridu naraw li jkollna aktar tagħlim nagħtu impetu importanti għall-istorja Maltija, għall-kultura Maltija, sabiex ikun hemm apprezzament għal dak kellu li niddefinixxina bħala poplu u jkollna aktar appartenenza. U nagħlaq fuq punt importanti ħafna li huma snajja ta' pajjiżna. Kemm huwa importanti illi nerġgħu immorru lura għall-iskejjel tal-isnajja, nerġgħu nagħtu lok sabiex persuni
illi għandhom il-kapaċitajiet li jerġgħu u jkomplu u jqajmu lura l-isnajja ta' pajjiżna jew parti integrali mit-tradizzjonijiet u mill-kultura ta' pajjiżna. Ma mhux hekk biss, ma jistgħu jkunu wkoll parti integrali mill-ekonomija tagħna, parti integrali mill-ħajja soċjali tagħna. U b'hekk ridu ħarsu lejn l-identità b'mod kollettiv fejn aħna naraw illi bħala poplu nkunu kuntenti b'aħna bin aħna, nkunu gburin b'aħna minn aħna, nkunu poplu illi napprezzaw dok kellu li niddefinixxina bħala poplu Malti u Għawċej. Peter, il-konklużjonijiet tal-inkjesta Vitals, għalfejn il-Partit Nazzjonalista qed jisħaq li l-Avukat Ġenerali għandha tippubblika l-proċess verbali rapport tal-Maġistrat b'rabta mal-konċessjoni qed mixjiha ta' tliet darbiet. Grazzi tal-Istedina u nixtieq nirringrazzja wkoll is-Sinjura li tgħinha nikkomunikaw mal-persuni neqsim mismih. Kemm importanti li naslu bil-messaġġ tagħna għand kulħadd. Fit-8 ta' Ġunju se nagħżlu 6 rappreżentanti fil-Parlament Ewropew. Malta għandha 6 biss. Il-Ġermanja għandhom 9, l-Italja għandhom 7. Aħna għandna 6 biss. Allura importanti li intom tagħżlu bir-reqqa. Jiena xtaqt nitkellem fuq l-inkjesta għaliex għax irrid nkun onest man-nies, ma nistax nevita l-aktar ixu importanti li titkellmu fuq għan-nies. U li xu x'inhi fil-verità? Ixu hija t-taxxa tiegħek ħabib li tarana mid-dar. Inti, int minn int. Kull meta tixtri qed ħallas il-vatt, inti tirċi fil-kont tat-taxxa, tħallas iċ-ċitazzjonijiet. Inti t-taxxa tiegħek kif qed tintuża? L-inkjesta tal-Vitals wara r-rebħa storika li għamel Adrian Delija fil-qorti. Turina li t-taxxa tagħna qegħdin jaħluha, qed jisirquna. 400 miljun li flok marru biex ngħinu lill-familji ġew sparpaljati f'serqa frodi storika. Miljuni fuq miljuni jingħataw lil din il-kumpanija barranija u mbagħad insiru nafu li hemm xi ħadd għandu biċċa mill-kejk. Għalhekk irridu l-inkjesta tiġi pubblikata għax naħsbu li inti li qed ħallas it-taxxa għandek dritt tkun taf fejn imorru flusek. U jiena nemmen li fit-8 ta' Ġunju irridu nivvutaw ukoll biex ikonna Ewropa aktar b'saħħitha biex tara li konna Malta aktar nadifa. Irdu nejnu li jinnan fusna. Jina ta' spiss nkun fidjar. U jgħidu li Peter, imma l-Ewropa, kif mhux qed tgħinna b'daw l-iskandli tal-korruzzjoni? L-Ewropa tista' tgħinna aktar jekk aħna insiru nafu nużawha aħjar. U hawnhekk ser nagħti eżempji konkreti. Għax nemmen li f'din diskussjoni llum importanti ninżlu fil-livell konkret għax in-nies qed isaqsu hemm barra. Inti Peter, Thomas, Terence, kif tista' tgħinni jekk inti tkun MP? Ħanejdlek kif nista' ngħinek jiena jekk inkun MP. Jiena ser niġġieled il-battalja tal-korruzzjoni b'metodi ġodda, b'metodi aktar effiċjenti anke fil-livell tekniku. L-ewwel punt. Irridu nifhmu li l-Ewropa fil-ħames li ġejjin ser tkun qed tinnegozja liġi apposta kontra l-korruzzjoni. Inti lil min ser tafda biex innegozja din il-liġi f'ismek? It-tieni punt. Għandna diversi istituzzjonijiet Ewropej bħalmhuma l-OLAF, l-Uffiċċju kontra l-Frodi, l-Uffiċċju tal-IPPO tal-Prosekutur Ewropew, irridu nużawhom aħjar. Jiena fuq dan ir-rigward għaddejt mill-kliem għall-fatti. Tajjeb, għamilt rapport fuq użu ħażin ta' fondi Ewropej, persuna li huwa żviluppatur li huwa mdaħħal f'dak dik it-traġedja li qatlet lil Jean Paul Sofia li ħadlek 3 darbiet fondi Ewropej u dejjem jieħu l-full. Barra minn hekk, irridu naraw ukoll li nużaw il-liġijiet Ewropej kollha bħalmija l-liġi tal-public procurement, il-liġi tal-money laundering. Daw huma għodot li rridu nużawhom tajjeb biex naraw li Malta jkollna tmexxija nadifa. Bil-fatti, fil-prattika, għax liġijiet Ewropej għandna ħafna. Imma ħafna minnhom maħniex napplikawhom għaw Malta. U l-gvern qed jgħaddiha lixxa tajjeb għax maħniex nippressaw biżejjed biex il-liġijiet Ewropew japplikawhom bis-serjetà. U x'ser nagħmel jiena wkoll? Ser insaħħaħ idejn iċ-ċittadini, l-NGOs l-qdiet li jridu jiġġieldu din il-battalja magħna. Għax li jkollna tmexxija nadifa hija ta' interess għal kulħadd, hawn m'hawnx laburisti jew nazzjonalisti jew persuni li mhux ħajvutaw, huwa fl-interess tagħkom kollha kemm intom li t-taxxi li qegħdin tħallsu intom ma jmorrux bħal il-kukkudrill, ma jinħlewx għand il-politiċi korrotti,
U għalhekk din il-kwistjoni tal-inkjesta Joseph Muscat il-Qorti m'għandix tkun xi ħaġa politika li tifridna, għandha tkun xi ħaġa li taqadna. Aħna rridu l-politiċi jagħtu rendikont u żgur rriduhom jagħtu rendikont. Irridu politiċi li jkunu mdaħlin fit-tixħim, fil-korruzzjoni, fil-frodi u jgħaddu għalix-xagħ ejja nirraġunaw ftit. Mhux fl-interess tagħna l-koll li jkollna politika nadifa u jiena fuq ekser naħdem waħda mill-ħames prijoritajiet tiegħi hija politika nadifa fejn ser niġġieled il-korruzzjoni b'metodi ġodda nibni fuq dak li għamlu sħabi li diġà kienu fil-Parlament Ewropew u nġibu riżultat għal Malta permezz ta' politika nadifa li taqdi lilek u lilek biss. Terence, l-Imperium Ewropa jemmen fl-indipendenza kontinentali u jekk iva? Għaliex? Iva, bħalissa l-Unjoni Ewropea mhijiex indipendenti, hija dipendenti fuq kollox tista' tgħid. Għandek l-intħil mill-Amerikani fejn tidħol politika, sigurtà u ekonomija, għandek dipendenza tal-manifattura fuq iċ-Ċina, għandek dipendenza fuq l-enerġija konna fuq ir-Russi u set nixtruh blali man ħadd ieħor. Għandna intħil mant international bodies li dawn l-international bodies huma hijacked to leverage geopolitical ends, tista' tgħid, għandek bodies li jindaħlulna li jekk tinqala pandemija, issa tista' tkun vera l-pandemija, tista' tkun orkestrata biex noħolqu ambjent biex ċertu industri jidawru iktar profitti u jieħdu l-kontroll tan-nazzjonijiet tagħna daw min huma. Jew inkella jiġu jgħidu lna rridu bil-fors naddottaw id-digital currency eżempju, din trid tinqata. L-Ewropa kapaċi titmexxa weħda, kapaċi mmexxu weħdna aħna, kapaċi daw l-international institutions li huma bażikament ktajjem ma saqajna nistgħu noħolqu oħrajn sabiex jissalvagwardjaw l-interessi u s-sigurtà u l-benesseri tal-kontinent tagħna, n-nazzjonijiet tagħna u l-popolin tagħna. Dawn se jkunu gvernati bil-prioritajiet, bil-prioritajiet li n-nazzjon, il-kontinent u l-popolini Ewropej jiġu l-ewwel u qabel kollox. Fl-aħħar mill-aħħar din il-laqtu policies bħalissa fej tista' tgħid laqas għandna sejfihom, jew inkella issej li għandna minn intħil minn top of the food chain għal fuq il-politiċi u aħna nispiċċaw nibilgħuhom tista' tgħid. Għal daqstant din l-indipendenza li ħankunu qegħdin niġġieldu għaliha aħna flimkien meta Nova Ewropa ħa nissalvagwardjaw l-interessi tagħna bil-prijoritajiet li l-ewwel in-nazzjon, il-popolin u l-kontinent tagħna. L-interessi tagħna jiġu l-ewwel u qabel kollox. Dan ħanamluħ billi noħolqu konstituzzjoni ġdida, konstituzzjoni fej ħadd tirrifletti l-valuri, prioritajiet u l-interessi strateġiki tagħna. Da ovvjament iridu kull popolin jikun jafhom, jaf din il-konstituzzjoni għalfej. Għax il-konstituzzjoni qiegħda hemmhekk biex tipproteġi lilna mill-politiċi meta jikunu ilhom fit-tmexxija fil-poter, il-poter jitla' rashom u ovvjament l-affarijiet jispiċċaw neqilbu dejjem jew l-estrem tal-lemin jew l-estrem tax-xelluk u da kif isser tyrants. Għal daqstant irridu nipproteġu il-vera drittijiet u l-vera libertajiet tal-popolin tagħna mill-intħil kollu ta' barra mill-Ewropa. Għal daqstant fija irridu ndaħlu prattiċi demokratiċi diretti ġol l-Kostituzzjoni tagħna fej il-popolin se jkun inkoraġġjut u inizjattiv b'inizjattivi biex jipparteċipa u jkollu vuċi fil-politika u fil-governanza. Apparti hekk wasal iż-żmien li nifmu li qegħdin inħallu ċertu deċiżjonijiet jittieħdu f'isimna mingħajr m'għandna sej u qegħdin nirriskjaw kemm l-interessi tal-kontinent tan-nazzjon u kif ukoll tagħna. Daw jivarjaw għandek mill-lenti ekonomika, għandek mill-lenti ta' supply chains u nimplementaw il-one size fits all policies li daw it's backfiring. Għandek pajjiż li qed jiggwadanjaw jmurru tajjeb, għandek pajjiż li qegħdin jingidmu u daw kollha d-deċiżjonijiet mhux qed ikunu trasparenti biżejjed mal-popolin. Għażgur li kieku huma trasparenti, il-popolin mhux ħajaċċetta li kieku il-popolin ikun edukat fil-policy li ħad tiġi implementata kif ħad affettwah fit-tajjeb u fil-ħażin tiegħek
taħħa fl-implementazzjoni taħħa. Allura dan għandna dritt nkunu nafhom ħalli aħna nissalvagwardjaw l-interessi vera tagħna u nkunu iktar marfa u iktar berf rigward il-politika u l-governanza ħalli nieħdu deċiżjonijiet aktar aħjar. Grazie Terence, għal-benefiċċju ta' wkoll qed jeżegħuna dan id-dibattitu politiku huwa mifrux fuq erba' interventi se ngħaddu minnu fih għat-tieni round ta' interventi u se niġi mill-ġdid fuqek Terence. Mill-indipendenza kontinentali se ngħaddik għal diskussjoni ekonomika. Fuq xi xi nim sejsa l-viżjoni ekonomika tal-Imperium Ewropa għal Malta? Mela. Il-viżjoni ekonomika tagħna mhux biss għal Malta, iżda hija wkoll għan-nazzjonijiet li ħajna domana biex nirranġaw is-sitwazzjoni tagħna. Għalfejn imma l-ekonomija trid tinbidel? L-ekonomija bħalissa bbażajna fuq modell ekonomiku, mhux Malta biss, għandek il-kontinent kważi kollu tal-Ewropa, fejn jiddependi fuq l-importazzjoni tal-immigranti. Jista' jkun legali, jista' jkun illegali, jista' jkun biex issaħħaħ il-black market għal ċertu impjiegi, jista' jkun biex ċertu impjiegi b'mod legali il-pagi jibqgħu baxxi, l-opportunitajiet jibqgħu baxxi. Sa dan it-tant, aħna qegħdin nippuxxjaw l-idea fil-fini ta' teorija l-Listian Austrian Economic Method. Voj dir aħna ħankunu qegħdin nħarsu li l-assi ġeostrateġiki tal-pajjiż kif ukoll tal-kontinent jerġgħu jiġu nazzjonalizzati. Fil-każ tal-enerġija eżempju trid tiġi nazzjonalizzata fil-livell Ewropew b'Hydrogen Energy u tissuppli u tagħti s-supply tal-enerġija lil kontinenti l-oħra. Għandek f'każ ta' edukazzjoni, f'każ ta' edukazzjoni li wkoll hija settur ta' sigurtà nazzjonali, wkoll għandha tiġi nazzjonalizzata fil-livell Ewropew. Però mbagħad għandek pal Freeport eżempju, da mhux ħadd innazzjonalizzah fil-livell Ewropew ħadd tinnazzjonalizzah fil-livell nazzjonali. Il-portijiet ukoll l-airfield l-istess ħaġa. Daw se jkunu mmaneġġjati wkoll billi ħarsu lej l-interessi tal-pubbliku biex jiżguraw li hemm aċċess equitu għal daw geostrategic infrastructural assets u kif ukoll prezzijiet ġusti għalihom. Kif ukoll ħankunu qegħdin niksbu stabilità u sigurtà ekonomika billi nagħmlu dan, billi nkunu qegħdin nipproteġu daw l-industri minn xokkijiet esterni u ma nkunux volatili fis-sens jekk inqala xi ħaġa wherever fid-dinja niġu targeted. Għal daqstant aħna qegħdin nipproponu biex daw l-industri nerġgħu ninnazzjonalizzawhom għaliex il-popolin aħna nkunu qegħdin ninvestu fit-tul fih. Fix-short term ħadkun kostli iva, però on the long term ħadkun cheaper. Ħankunu qegħdin ninvestu fl-arfien u fl-intelligenza f'dawk is-setturi li dawn jirendu aktar esperjenza, aktar kapaċità f'daw is-setturi. Għandna l-ex dry docks u tħallek shipbuilding eżempju tajjeb ħafna daw kif meta daw l-kumpaniji jgħalqu il-kumpaniji privati ġennu għalihom u tara d-differenza fej jitlu l-pagi għalxiex għax l-esperjenza tagħhom ma tistax tarmija għax dawn in-nies għandhom esperjenza li wirtu ma nħattieħor sabiex ċertu żbalji ma jiġew xisiru. Issa anka jekk inti qed tbiddel il-ħaddiema tiegħek f'daw is-setturi, inti dejjem qed titlef l-esperjenza di qed titlef l-intelliġenzja f'daw is-setturi. Għal daqstant irridu nipproteġuhom. Irridu nbiddlu dal-modell ekonomiku li huwa bbażat fuq il-globalization. Il-globalization qiegħda dipendenti tista' tgħid minn fuq iċ-Ċina l-produzzjoni. Iċ-Ċina nafu minn meta bdiet it-trade war bej l-Amerika u ċ-Ċina bdew jinnaqsu d-dipendenza fuq kull pajjiż tista' tgħid imma speċjalment fuq l-Ewropa bid-doppju kull sena. U l-Ewropa dejjem iżżid id-dipendenza bid-doppju kull sena. Għal daqstant aħna rridu ekonomija fej small to medium size enterprises u businesses tagħna, l-industriji tagħna, kif ukoll il-local sole traders tagħna jkunu assistiti biex nerġgħu nieħdu lura s-suq f'idejna. Dawn l-industri huma parti integrali mill-komunità tagħna joħolqu opportunitajiet stabbli u pagi deċenti. Kif ukoll għandek ir-relazzjoni bejn l-employer u l-employee li dik għandha valur fija nnifisha. Għandek li daw l-industri huma reżiljenti aktar huma t-tarka
tax-xokkijiet ekonomiki ikkomparati mal-globalisti. Kif ukoll għandna kabbir kif għandu jkun mill-middle class b'daw l-industri li jitkabbir ekonomiku jibda minn isfel tilha l-fuq. Grazzi. Grazzi Terence. Thomas, il-mistoqsija li misti tratta iż-żgħażagħ b'hekkiet li nagħmel nikkwalifikaw għalija naħseb jiena u inti u qed jista' jħares lejn dan il-qasam minn diversi sfumaturi nsemmu fondi edukattivi, is-sem taż-żgħażagħ f'qosma differenti, xogħol, studju kwalità tal-ħajja, qdiet volontarji, però fil-kuntest dan kollu nisimgħu wkoll żgħażagħ Maltin li jfittxu forsi li jibnew ħajja barra minn Malta. L-ewwel nettemmen li din hija realtà li qed tolqot iż-żgħażagħ f'Malta u jekk iva, kif tista' tiġi indirizzata? Grazzi tal-mistoqsija u naħseb inti għamilt introduzzjoni verament tajba għaliex pinġejt l-istampa sħiħa tal-ħajja żgħażagħ ġewwa Malta. U hemmhekk nallaċċa mal-mistoqsija tiegħek. Jien pereżempju wieħed minn dawk iż-żgħażagħ illej mort ngħix ġewwa Brussell għal 5 snin. Biex nilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħi, biex nagħmel opportunitajiet li toffru l-Unjoni Ewropea, biex naħdem bi sħiħ a favur tal-Maltin u l-Awċin, fejn hemmhekk stajt ninnegozja liġijiet tant importanti u direttivi importanti għal sajjieda u għal l-akwakultura, l-industrija tal-akwakultura. Bekk minn hemmhekk stajt niġbed l-opportunitajiet kollha li tista' toffru l-Unjoni Ewropea, imma wkoll nitgħallem ħafna b'tali mod illi mill-esperjenza li jien għamilt ġibt lura t-talim kollu ta' Brussell u ta' sistemi tal-Unjoni Ewropea sabiex jiet hawnhekk f'din l-elezzjoni sabiex niddiskuti anke mal-poplu Malti għawċi ir-realtajiet tal-Unjoni Ewropea. Iż-żgħażagħ l-iktar ħaġa importanti li jridu nitkellmu fuqha huwa l-opportunitajiet li għandhom iż-żgħażagħ, ix-xewqat li għandhom iż-żgħażagħ, l-ambizzjonijiet taż-żgħażagħ, il-ħolm taż-żgħażagħ u bħala nazzjon, bħala poplu aħna rridu dejjem naraw illej l-opportunitajiet taż-żgħażagħ li l-ħolm tagħhom ikun jista' jintlaħaq minn Malta stess. Irridu naraw li noffru kemm jista' jkun opportunitajiet illi ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna, ninvestu fi strutturi illi bihom iż-żgħażagħ jistgħu jipparteċipaw fl-ekonomija direttament minn Malta stess, sabiex jibnu edukazzjoni illi taspira lejn dak li jixtiequ huma fil-futur tagħhom. U naħseb hemmhekk irridu nitkellmu fuq aċċess għall-edukazzjoni, aċċess għall-edukazzjoni għal kulħadd, għal kull persuna, għal kull żgħażagħ. Hawnhekk għandna żgħażagħ li jgħiduli li jiena Thomas m'iniex tal-ktieb. U nifhem dawn ir-realtajiet u għalhekk aħna rridu nerġgħu nirrintroduċu l-iskejjel ta' snajja, l-apprentistat u miżuri differenti sabiex dawn iż-żgħażagħ nagħtuhom dinjità u nagħtuhom fuq xiex jaħdmu għall-futur tagħhom, għall-ħolm tagħhom, għal dak li huma jieħdu pjaċir jagħmlu. U dan jorbot eżattament mal-benesseri tal-ħajja, mal-kwalità tal-ħajja. Ir-realtà hija li żgħażagħ jixtiequ jgħixu ħajja li fiha huma jkunu kuntenti, ħajja li fiha huma jkunux limituti, ikollhom il-bibien kollha miftuħa. U dak huwa l-vantaġġ tal-Unjoni Ewropea li toffri il-bibien li toffri l-opportunitajiet taż-żgħażagħ. Hemmhekk nistgħu nitkellmu fuq mobilità Ewropea fejn żgħażagħ jistgħu jimirħu f'pajjiżi oħrajn Ewropej sabiex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom, ma jien ma naqafx hemm, irridu naraw li nagħmlu investimenti importanti sabiex nassistu liż-żgħażagħ sabiex jibnu l-ħolm tagħhom minn hawn stess, jiftħu startups, jiftħu kumpaniji illi mhux biss jilħqu il-market Malti, imma jilħqu s-swieq Ewropej. U dak huwa l-vantaġġ tas-suq waħdini Ewropew, u rridu naraw li ninvestu aktar sabiex nassistu u nagħtu impetu liż-żgħażagħ sabiex minn Malta stess jilħqu l-Ewropa kollha. U hawnhekk ma nistax ma nitkellimx fuq il-parteċipazzjoni fil-politika u kif iż-żgħażagħ u element taż-żgħażagħ iħossu illi għandhom apatija mill-politika. U hawnhekk messaġġ liż-żgħażagħ dirett. Huwa importanti illi wieħed jara l-elementi politiċi, jisegwi l-elementi politiċi, għaliex il-politika hija l-ħajja ta' kuljum. Kull deċiżjoni li tittieħed hija l-ħajja ta' kuljum, qed taffettwa lil kull wieħed waħda minna. U Brussell u għal post fejn il fuq minn 70% tal-leġiżlazzjonijiet li jaffettwawna ta' kuljum joqtuna direttament u jittieħdu minn hemmhekk stess. U bekk wieħed għandu iż-żomm ajna fuq dawn l-elezzjonijiet u jipparteċipa għaliex bid-deċiżjoni tiegħek int qed taħtar is-sitt minn nies li se jkunu qegħdin jirrappreżentawk ġewwa Brussell. U importanti li aħna nażlu n-nies illi nħossu li jirrappreżentawna, li se jitkellmu fi simna, li se jitkellmu fi sim Malta u għawdex tagħna. U bekk huwa importanti li wieħed jivvota sabiex inti tiddeċiedi għal dak li trid int, għall-ideal li trid int, għall-futur li trid int għalik,
għalija u għal pajjiżna. U għalhekk l-importanza tal-vot u s-saħħa tal-vot illi huwa bej għalik il-tarka u għalik is-saħħa li beħ inti tiddeċiedi l-futur tiegħek u tagħna. U jien kont wieħed minn dawk illi ħassejt illi l-politika ma kienx qed tirrappreżentuni, kont wieħed minn dawk illi ħassejt l-apatija tal-politika, ma minn flok qatt biret, minn flok qatt tal-ġempu nsegwi minn barra, iddeċidejt li nkun jien li nipparteċipa f'dawn l-elezzjonijiet u nwassal il-politika li jien inħiss li hemm bżonn, politika awtentika, politika bbażata fuq il-verità, fuq dak li tħoss f'qalbek. U hemmhekk fejn jien nixtieq li tasal il-politika lokali. Waħda li titkellem f'isim in-nies u titkellem mill-qalb dak li verament inħossu li hemm bżonn għall-pajjiżna. Miż-żgħażagħ ngħaddu għall-ambjent. Peter, il-Partit Nazzjonista spiss jirrimarka dwar il-ħtieġa tambjent san f'Malta. F'dan ir-rigward, li ma taħseb li huma l-iktar oqsma li jeħtieġu attenzjoni mill-aktar fis? L-ewwel qed nixtieq ningħaqad mal-appell ta' Thomas fir-rigward taż-żgħażagħ u nixtieq inżid fi 30 sekonda biss. Metodi konkreti kif nistgħu aħna mill-Ewropa ngħinu liż-żgħażagħ Maltin. Ħa nagħti ftit eżempji. Aħna għandna l-Maltin jaħdmu mal-Unjoni Ewropea sew mal-istituzzjonijiet. Għalma naħdem jiena fil-Parlament Ewropew. Imma għandna biss, per eżempju, mal-Kummissjoni Ewropea, għandna biss 170 Malti minn aktar minn 30,000. Il-fatt hemm statistika li turi li l-Maltin huma mill-anqas rappreżentati. Iridu naħdmu biex inżidu l-opportunitajiet tal-Maltin anke mal-istituzzjoni Ewropej. Ħansemmi eżempju ieħor, għandna programm Ewropew jismu Discovery EU. Tajjeb safra b'xejn, mhux tajba di, safra b'xejn għaż-żgħażagħ ta' 18-il sena li jmorru jivvjaġġaw fl-Ewropa. Imma minn Malta qed nibagħtu biss 80 minn xi 16,000. Jiena ġa ktibt il-Kummissjoni Ewropea u jekk inkun elett MP ser nara li nbiddel il-kriterji biex flok 80 nibdew nibagħtu 300 fis-sena. Safra b'xejn għaż-żgħażagħ kollha ta' 18-il sena. Issa ħanidħol għat-tema tal-ambjent. Jiena meta kkampanjajt biex nitlu fl-Ewropa, tajjeb, ma Simon Busuttil, ma Roberta Metzola, ma Edi Fenek Adami. Għalxiex ridna nitlu fl-Ewropa, għalxiex. U ħafna ivvutaw bih ġarhom biex jitlu fl-Ewropa, biex nollu l-standards, biex nollu l-livelli. Imma l-Ewropa li għandha l-ogħla standards ambientali fid-dinja, mbagħad Malta, taf x'inhi l-standards ambientali? Din hija San George illum, il-bajja ta' San George. Inti hemmhekk għandek uħud mill-aqwa hotels ta' Malta oħrajn din jinbnew, mbagħad mur u sib il-bajja bid-drenaġġ. X'iswa li għandek il-liġijiet jekk imbagħad ma tapplikahom sewwa. U jiena naħseb għalhekk fit-8 ta' Ġunju għandna nażlu l-aħjar sit min-nies li jaraw li l-benefiċċji tal-Ewropa noħduhom għax billi l-benefiċċji jibqa' fuq il-karta mhux ħawda tgawdihom inti ħabib tiegħi li wara ġimgħa xogħol titmur sija bikwietek fej il-bahar u waqqas tista' tinżel tom, jew hekk insu li jew mutfal ilaqtu x'infection, mhux sewwa, mhux sewwa. Ejja nirrifjutaw dit tip ta' politika. U fit-8 ta' Ġunju għandna bżonn ikollna MPs li jkunu hemm biex jaraw li l-standards jiġu applikati u daw irid ikunu MPs li jagħmlu skrutinju fuq il-gvern mhux iċabċpulu. Iċabċpulu jożannawh. Tajjeb, u mhux l-ambjent, mhux il-baħar biss. Il-kwalità tal-arja kemm tidħol għand familji, kulħadd bl-inhaler, għax il-kwalità tal-arja hija mill-ar fl-Ewropa u l-istandards tas-sigurtà. Rajna qed jaqalbini, qed jaqalbini regolarment. Bari Balla, dak ir-Rumen, Jean Paul Sofia, Miriam Paċ ħallew ħajjithom. Għalxiex ħallew ħajjithom? Għax l-istandards mhux qed jiġu applikati. Allura inti għandek bżonn MPs fit-8 ta' Ġunju li daw l-istandards jaraw li napplikawhom fil-prattika. Hemm bżonn ukoll aktar empowerment. Empowerment tal-qdiet ukoll. Illum li hemm il-Kummissjoni Ewropea ħarġet li ħatressa il-Gvern Malti l-qorti għax mhux japplika l-liġi Ewropea li suppost tagħti dritt li ċ-ċittadini kollha iresquh il-qorti jekk mhux jitjapplika l-liġijiet ambjentali. Illum din friska. Tajjeb jiena rrid insaħħaħ il-laqdiet iċ-ċittadini li jridu jiġġieldu li jridu jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom, id-drittijiet tagħna dawn. Tajjeb, u rridu wkoll l-ambjent indawruh f'opportunità. F'opportunità. Per eżempju, ħa nagħti eżempju hawnhekk. L-Ewropa għandha ħafna fondi għal-renewable energy u ħansemmi lil Għawdex. Għawdex gżira sabiħa
طيب إمّاندا الفليغو وعندك الجوجو كان الفلوتة عنتيكا فبول اللي قديمو هسا الكم كينو طيبين هفنا وادهم يسرفونا إما شاملو فابوري قدما جابو فابور إكتر قديم بشيينو من نيكولاوس كلو صديد يا حسرة عندك لأوروبا إتاتك الفوندي الدنمارك الجريتشيا لسفيتشيا جابو فوندي أوروبي بشاملو فابوري جودة وينكرت نعمل يكين كون أمي بي إرت نجيب داو الأوبورتونيتايت كلها ألاودش ألمالتا الزازاخ الهدي متانا بيش فيرامنت نقودوها لأوروبا نقودوها في البراتيكا إما عليك إرت كونا رابريزنتانتي كومبتنتي إنتجري ولي يكونوا هم عليك يحسبوا فيك وينبطاو ويستنكاو كل يوم بيش يجيبوا ريزولتاتي عليك Dlong se naddu propju għat-tielet round ta' dan id-dibattitu, tielet round li nistiedek minna un-uftit tal-moment joħra biex miġdijt ta' għamil interventinti u l-mistoqsija titrattaw kol bċi moti u jħor l-ambjent, il-traffiku, il-Partit Nazjonalista anke matul din il-kampanja, qed jikkritika l-Gvern li falla f'dan il-qasam, fil-qasam ta' traffiku, u xini l-pozizjoni tal-Partit Nazjonalista biex tiġi indirizzata din il-kwistjoni u x'miżuri taħseb illi għandhom jittieħdu biex tiġi indirizzata din il-kwistjoni anke rigward il-possibilità ta' trasport tal-massa. Lieb, jiena ħanaqsam storja miegħek, kien il-ġimgħa konti qed fih mill-irħula daw l-attivitajiet li nattendi u il-ħin kollu nittanta n-nies. Meta tkun kandidat għall-elezzjoni tal-MPs fuq Malta kollha fuq Għawdex inkun ħafna anke pajjiż Thomas ġew Għawdex, tittanta n-nies u n-nies jittantaw u tkellimu. Punt nintaqa' ma' das-sinjur qal li jiena ħanivvutalek di darba, qatlu grazzi ħabib, qatlu vera napprezza l-fiduċja tiegħek, qal li taf li jien laburist. Qatlu mela tnapprezza d-doppju li ħad ivvutali, qatlu x'fettilek imma ħataqleb il-vot tiegħek. Qal li ħanejdlek Peter. Qal li jiena sirt kull fejn immur. Irrid nagħmel tliet kwarti. Fej qabel kont nagħmel kwarta biex nasal minn banda l-oħra, irrid nagħmel tliet kwarti. Qal li jien x'bajt dan il-pajjiż, faqgħu kull ma hu bil-barranin, ekonomija bbażata fuq il-popolazzjoni u mhux jagħtu każ il-benessri tal-Maltin tagħna. Issa jien nixtieq norbod din it-tema wkoll mal-fondi tal-Unjoni Ewropea. Għax aħna nafu li Malta nefqet 700 miljun fondi Ewropej u anki fondi nazzjonali biex irranġajna t-toroq. Trab u storbju kull imkien, toroq maluqin, imma traffiku żdied jew naqas, traffiku żdied. Il-problemi żdiedu. Mela x'hemm bżonn? Hemm bżonn aktar serjetà. Hemm bżonn studju bir-reqqa u mhux propaganda. Aħna niftakru. Per eżempju, semmewna li ħajamlu metro, tiftakru għandhom il-metro, tiftakru għak, għax issa kulħadd jippruvaw inessewwa tali provaw jagħmlu metro, imma il-metro nefqu 400,000 propaganda tajjeb u għatta parsi jara ħirġa minn hawn taw diħlaw. U mbagħad għalulna insewwa ta' insewwa x'dik kienet konna naqra fis-sakra ta' qabel l-elezzjoni. Jien naħseb għandna bżonn serjetà u għandna bżonn il-fondi Ewropej nużawhom bir-reqqa u bil-aqal għax ma jiswa xejn li għandna l-miljuni jekk imbagħad ma jaslux għand in-nies. Jiena waħda mill-affarijiet li nixtieq nagħmel jekk inkun elett pereżempju li jkolli parti mill-uffiċċju tiegħi dedikat biex jgħin lin-nies jaċċessaw il-fondi Ewropej iż-żgħar. Mhux xi ministru biss li jagħmel il-ħotel tal-yoga. Le, iż-żgħir, is-self-employed, iż-żagħżugħ, il-bidwi jew ir-raħħal, inti li għandek ħanut, inti li qiegħed f'xi għaqda jew xi NGO, jew inti li tgħin pereżempju fl-aqda tan-nar tar-raħal jew xi fil-każin. Għandna bżonn il-fondi Ewropej imbaxxuhom fil-livell li jgawduhom aktar nies. U għal dan għandna bżonn trasparenza kif nużawhom u għandna bżonn aktar aċċessibilità. U rridu nagħmlu kollha il-parti tagħna. Ma jiswa xejn li tagħmel pereżempju snin twal mingħajr fondi Ewropej u mbagħad il-gvern għax jirġa' l-elezzjoni, issa ġejja l-elezzjoni, joħroġ lok l-iskema. Irridu nkunu aktar serji. Inqasmu x-xogħol fuq snin u naraw li nejnu lin-nies. Lura għal problema ta' traffiku għandna bżonn soluzzjonijiet li lim il-propaganda. Jiena nemmen li għandna bżonn sistema ta' trasport tal-massa u il-ħasra taf xini il-ħasra li bil-Covid l-Ewropa poġġiet 800 billion ta' 800 biljun euro tajjeb
fondi europei lil pajjiżi kollha min irid jużhom anki għat-trasport. U Malta mużatomx dawn, Malta mużatomx. Riġna ftit skemi li huma tajbin biex dak li jkun jista' jakkwista karozza bl-elettriku, imma pereżempju s'Qallija għamlu metro system ġo Palermo idin jibnuha. Bukarest ġol Bulgarija qed jagħmlu metro system. Ħafna pajjiżi Ewropej qed jagħmlu aeroporti, metros, sistemi ta' tram u aħna bqajna lura. Jiena marriċ li pajjiżi jibqa' jitlef l-opportunitajiet. Settor ieħor relatat imma differenti huwa dak tal-enerġija. Mela Franza għamlu lek daqskemm jiswew 2 billion investimenti fil-wind energy. Tajjeb enerġija ġejja mir-riħ fuq il-baħar. Fil-Baltiku l-istess, il-Litwanja, il-Latvija, l-Estonja, tajjeb u aħna bqajna iċċassati għadna fil-livell ħa noħorġu expression of interest u sadattant fejn marru jagħmlu għall-wind energy, fejn marru jagħmluha? Marru jagħmluha għall-Montenegro. Għax kien hemm xi ħadd li ħajdaħħal 7 miljuni fil-but. Wind farm li kien jiswa 2 miljuni mnofs, ħalsu għalih 10 miljuni. Biex hemm xi ħadd dabbar 7 miljuni commissions. Jien naħseb irridu nirrifjutaw kollha kemm aħna, kwalunkwe orjentazzjoni politika jkollna, nirrifjutaw din politika maħmuġa u ninvestu fil-politiċi li verament ikunu hemm għalik, integri u jaħdmu bis-serjetà biex iġibu riżultati. Thomas, għawdex gżira ta' villaġġi fi xogħol li għaddew il-gvern jeda l-viżjoni, l-istraġija, għawdex li hija msejsa proprju fuq din it-tema gżira ta' villaġġi. Issir ukoll kritika però dwar il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Taħseb li jeħtieġ tisħiħ dan ir-rigward jekk iva x'għandu jsir? Vapur ieħor? Tajjeb. Mela, semmejt żewġ affarijiet importanti ħanipprova ndur fuqhom it-tnejn. Ħanibda mill-konnettività. U xi nitkellem fuq il-konnettività, jien inħobb nitkellem fuq il-konnettività mhux biss konnettività fiżika bil-vapuri, bil-fast ferry, mhux biss hemm. Fuq hemmhekk għandna diskussjoni sħiħora x'irridu nagħmlu, però jien nixtieq nara diskussjoni li titkellem fuq konnettività bejn mhux biss bejn Għawdex u Malta, imma bejn Għawdex u l-pajjiżi kollha tul l-Unjoni Ewropea biex naraw illi Għawdex ikun konness b'mod diġitali b'tali mod illi minn Għawdex stess tista' tilħaq l-Unjoni Ewropea kollha. U hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq l-importanza illi ninvestu aktar ħalli żgħażagħ persuni li jixtiequ jagħmlu l-investiment tagħhom stess f'Għawdex stess ikunu jistgħu jilħqu l-Unjoni Ewropea sħiħa. Bi-startups illi grazzi għal investiment diġitali li jista' jsir fondi Ewropej, inkunu nistgħu naraw Għawdex illi jsir gżira ta' opportunitajiet, gżira li mhux biss hija magħluqa bħala parti mill-arċipelagu Malti imma tilħaq l-Unjoni Ewropea sħiħa. U l-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer nixtieq nisħaq l-importanza wkoll li naraw konnettività illi hija iktar gozitin friendly. U għalfejn ngħid dan, għaliex il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer mhijiex lussu għall awċejn. Din hija neċessità. Għandek persuni li jridu jaqsmu ta' kuljum għax-xogħol għamilta jien għal diversi snin, għamluha sħabi u jibqgħu jagħmluha sħabi. Ġifieri hija importanti illi dawn l-elementi kollha li qed insemmu ta' konnettività jissaħħu b'tali mod illi l awċejn jistgħu jgħixu f'Għawdex stess u jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Jagħmlu x-xogħol tagħhom anke f'Malta, imma mhux biss. Ridu naraw illi Għawdex ikun tal-awċejn. Għawdex li feħ jgħixu l-awċejn, Għawdex li feħ l-awċejn jistgħu jaspiraw għal futur, jibnu l-familja tagħhom u jikbru u jinvestu. U fl-aħħar mill-aħħar Għawdex u Għawdex mhux biss għan-natura, mhux biss għall-wirt kulturali u storiku tiegħu, ma Għawdex u Għawdex feħ l-awċejn tiegħu stess. Allura huwa importanti li nibqgħu ninvestu b'mod importanti u nagħtu priorità illi l-ħajja tal-awċejn ġo Għawdex stess tkun tajba, tkun aċċessibbli u fiha jistgħu jilqgħu l-aspirazzjonijiet tagħhom. U din turbot ma' Għawdex gżira ta' villaġġi. Għawdex li nafoh għall-kultura, għat-tradizzjonijiet, għall-wirt tiegħu. Għawdex bil-villaġġi differenti tiegħu illi kellha għandhom il-wirt tiegħu, għandhom id-distinzjoni tagħhom, għandhom il-karatteristiċi differenti minn xulxejn. Għandek l-arb, għandek ix-xara, għandek il-qala li kellha huma differenti għandhom il-karatteristiċi tagħhom. Allura aħna huwa importanti illi meta ninvestu aħna huwa importanti illi meta niżviluppaw, aħna huwa importanti meta ħarsu nejn il-futur nagħmlu b'tali mod illi l-iżvilupp li aħna nagħmlu, illi l-investimenti li aħna nagħmlu ikun qiegħed iżewweġ u jaqgħad flimkien
l-elementi differenti illi jamlu għawdix u kifinu, għawdix kif nafuħ, għawdix illi l-għawċini hobbuħ tant illi ma jridux jitilqu minn għawdix stess. Dikki hija realtà illi l-għawċini jixtiequ jibqgħu ġo darhom, l-għawċini jixtiequ illi jaspiraw għall-futur illi jmorru jistudjaw Malta illi fl-aħħar mill-aħħar jiġu jirriturnaw għal dik l-ort illi tant hija l-qalbhom. U bekk aħna rridu noħdu b'serjetà ir-realtajiet tal-għawċini, rridu nieħduha b'serjetà b'tali mod illi l-għawċin stess jistgħu jilqu l-ambizzjonijiet tagħhom u l-ħolm tagħhom. U ħa nagħti eżempju jew tnejn. Żgħażagħ illi jixtiequ jiftħu kumpanija, illi minnha jixtiequ jilħu s-suq Malti, ma mhux biss. Wara jridu jilħu s-suq Ewropew, għaliex dak huwa l-vantaġġ li aħna parti mill-Unjoni Ewropea. Żgħażagħ ieħor illi forsi mhuwiex ta' skola, forsi ma xtaqx ikompli jistudja l-università, imma kapaċi fl-artiġjanat Malti, fl-artiġjanat għawċi. U jixtieq jimraħ u jikber b'tali mod li jiftaħ kumpanija li bija jesporta prodott ta' kwalità għawċi barra minn Malta. Mela hija nħarsu kif se ninvestu aktar fil-ħajja tal-għawċin, fil-futur tal-għawċin. U hemmhekk huwa fejn aħna importanti nużaw l-Unjoni Ewropea għall-vantaġġ tagħna, u hemmhekk fejn huwa importanti nużaw il-fondi Ewropej, illi fuq dan infakkar lil kollega tiegħi illi Partit Laburista fil-Gvern ġab l-akbar pakkett finanzjarju ta' fondi Ewropej illi inti stess kont taħseb illi mhux se nġibu ħadd, anzi mhux tal-li mhux ħanżidu tal-li kkalkulajt li se nitilfu. Issa huwa importanti illi inkomplu insaħħu il-Malta fl-Unjoni Ewropea, il-Malta fi Brussell, u nkomplu insaħħu il-vuċi li hija żgħira tagħna imma għandha tkun vuċi soda, vuċi li twassal ir-realtajiet speċifiċi ta' Maltin u l-għawċin. U bekk inġibu fondi illi jolqtu dawn l-affarijiet li għaddik hemm semmejt għal għawdex li huwa tal-għawċin, għal ħajja ta' futur, aspirazzjonijiet, Malta u għawdex gżejjer t-opportunitajiet. Terence, x'tikkritikaw mill-mudell ekonomiku li huwa mħaddem bħalissa u x'tat nistaqsik ukoll dwar il-proposta, il-diskussjoni hemm illi ilha dejjissa dwar l-organizzazzjoni ta' tarxa fuq livell Ewropew. L-Imperium Ewropa x'jaħseb fuq din? Mela, l-ewwel ħaġa l-modell ekonomiku hija dipendenti ħafna fuq l-importazzjoni ta' cheap labor tista' tgħid. Da inutli tipprova tagħmel liġijiet, inutli tipprova tagħmel regulations, il-business mind qiegħed hemmhekk u jekk jista' jħallas biex xej biex jiġġenera profitti, ovvjament prodotti u servizzi b'nuqqas ta' kwalità tista' tgħid, ħajamela għalxiex, għax you get things done the cheapest way fil-business, vojderi il-prodott u s-servizz ġojed bax kemm jista' jkun bax, u xifdal il-labor. Għal daqstant, meta din it-tieħ ambjent fej, unfortunately, daw in-nies qed jiġu trattati ta' skjavi, jikollok ripple effect fuq kollox u fuq l-affarijiet tal-madwar. Għal daqstant, il-popolin Malti, kif ukoll l-Ewropew, jrid jispiċċa jikkompeti. Kemm għall-opportunitajiet. Kif ukoll għal forsi pagina iktar diċenti milli jew ma daw in-nies li bħal medna aħna rridu nbidlu dal-modell ekonomiku purament minħabba dak tip ta' modelli għandna. Ovvjament għandek il-manipolazzjoni b'dan il-modell ta' demand and supply ta' suq li jekk inti f'daqqa waħda żiet il-popolazzjoni b'mittelf u ma ħadx żmien biex il-poplu jikber. Jekk huwa proprjetà ħadd iżjed għax is-supplier jgħid ara, mela hu d-domanda ma jixtiex da jixtieq da ma jimpurtax. U l-prezzijiet dejjem tilajn. Apparti hekk di tapplika għal kollox, prodotti u servizzi. Apparti hekk għandna il-moneta euro li hija kontrina tista' tgħid. Din il-moneta hija għodda ġeopolitika biex tkun ikkontrollat bażikament għal daqstant. Irridu nistabbilixxu il-moneta nazzjonali tal-poplu lura, kif ukoll bank tal-poplu u International Payment System tal-poplu wkoll. Daw separati mill-intħil tal-istat. Ħalli ma jkunx hemm aktar manipolazzjoni fuq il-moneta u spekulazzjoni fuq il-moneta kemm mill-istat u kif ukoll mill-industrija internazzjonali tal-finanzi. Di ovvjament ħad tkun qed toħloq aktar stabilità ekonomika mhux ġust lin-nazzjon, iżdanka lill-popolin. Għaliex moneta bekkjata b'100% backing ta' platinum, gold and silver, di ħad tkun qed toħloq u tqajjem u tkabbar aktar il-purchasing power tal-moneta.
kemm 10 euros ħa nixtri affarijiet, jew kemm baxalliri ħa nixtri affarijiet. Jekk illum xrajt erb oġġetti, għada xrajt dawk it-tlett oġġetti u xi ħaġa żejda. Mela il-poter tal-akwist tal-moneta qed jiżdied, qed nippruteġu t-tfaddil tagħna billi jekk għandek 20,000 euro jew 20,000 lira il-bank ħajfdallek dak l-ammont. U mhux jitnaqru bil-mod il-mod jidher id-digit, però bħala purchasing power għandek ħafna inqas. Ovvjament dan il-Bank tal-Poplu ħajkun gvernat bil-iffukat u l-prioritajiet tiegħu se jkunu jduru man-nazzjon u l-popolin, il-ġid tagħhom, l-interessi tagħhom u mhux lej il-profitti, għal daqstant il-fiduċja lej il-banek tagħna ħa terġa' tiżdied. Dan ovvjament se jkollna prioritajiet tagħna lill-popolin tagħna, lill-businesses tagħna, lill-sole traders tagħna ħajkunu jingħataw realistically low interest rates. Imma jridu jkunu realistiċi, mhux spekulati low interest rates. Apparti minn hekk ħadd iżdied il-fiduċja fil-moneta, kull moneta li kienet ibbekkjata bil-precious metals dejjem kienet stabbli iktar. Dejjem kien hemm il-fiduċja tal-popolin fil-moneta, però l-problema dejjem kienet meta il-gvernijiet jiridu jagħmlu expansion, credit expansion. Jekk qed tagħmel credit expansion f'kemm trozza li inti biex tgħid kabbart l-ekonomija b'X amount, issa ma tistax tagħmilha, issa titfaddal għalija, ma tistax timmanipula il-moneta biex tkun tista' tagħmel credit expansion ħalli tkabbar id-digit u ovvjament għandik ir-reperkussjonijiet li ħajinħassu mhux issa iżda mat-tul ta' żmien. Għal daqstant anke l-International Payment System ma rridux nibqgħu niddependu iktar minn Swift Payment System jew nużaw id-dollaru Amerikan biex nixtru fuq l-International Market. Dan ovvjament jekk tara l-interessi tan-nazzjon u tal-popolin tiegħek, jekk tiddeċiedi l-Amerika li tagħmel blacklisting jew greylisting ħaddieħlek fuq rasek. Għal daqstant kulħadd jaf li d-deb nista' nużah kemm fl-Ewropa kif ukoll madwar id-dinja kull imkien, inkluż in-North Korea jekk irrid. Għalhekk għal daqstant għandna nġibu l-manifattura lura fl-Ewropa. B'dan il-moneta, b'dan il-bank u l-International Payment System tagħna ħankun qegħdin noħolqu prodotti u servizzi ta' kwalità issa u hekk anke l-impjiegi tagħna, il-ħin tagħna ħajkollu aktar valur għax għandu eruqu valur tanġibli. Se ngħaddu għar-raba' u l-aħħar round b'differenza għal round preċedenti li kellna dan ir-round il-ħin. Allokat tal-kelliema huwa ta' erba' u mhux ħames minuti. Jiftaħ dan ir-round minn ġdid il-kelliema l-Partit Laburista Thomas Bajada. Thomas, kull nitkellmu fuq l-ambjent ftit tal-ħin ilu, però kelma assoċjata ħafna mid-drabi ma l-ambjent hija sostenibilità kemm naturalment tista' tintuża għal oqsma varji. X'tip ta' sostenibilità titkellem fuq għall-Partit Laburista matul din l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew? U x'taħseb li huma l-oqsma li jeħtieġu miżuri li jiżguraw li l-istess sostenibilità tiġi skurata u sigillata f'Malta? Tajjeb, il-kelma sostenibilità tintuża ħafna fil-lat ambjentali u importanti li nibqgħu nimxu l-qudiem lejn l-istandards Ewropej li aħna rridu nilħu. Għandna dejjem nimxu l-qudiem lejn diskussjonijiet fl-Unjoni Ewropea li jieħdu fir-realtajiet tal-pajjiż tagħna li żgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea, li żgħar stat membru b'realtajiet differenti minn pajjiżi oħra. Aħna gżira f'nufs il-Mediterran li mhux biss aħna parti minn Unjoni Ewropea illi għandha ambizzjonijiet għolja u importanti li aħna nimxu lejn dak il-lat, imma qegħdin f'baħar Mediterran illi maqsum ma' pajjiżi terzi illi mhux neċessarjament jimxu ma' dawn l-ambizzjonijiet illi għandna. Allura aħna huwa importanti illi fl-Unjoni Ewropea nibdew nimxu aktar il-qudiem sabiex l-Unjoni Ewropea tinnegozja b'mod globali anke l-istandards illi qegħdin nilħu fl-Unjoni Ewropea ħalli bekk id-dinja kollha tkun tista' timxi lejn dan l-ideal li aħna qegħdin nimxu leh, sabiex bekk id-dinja globali timxi lejn ideal dejjem aħjar fil-sostenibilità ambjentali. U xi nitkellmu fuq sostenibilità rridu nitkellmu wkoll fuq is-sostenibilità tal-kwalità tal-ħajja tagħna, tal-mod kif wieħed jgħix, il-ħajja li tkun sostenibbli li ma tkunx biss mill-lat ambjentali imma mill-lat soċjali, mill-lat ekonomiku, sostenibilità ta' kif wieħed jista' irabbi familja, sostenibilità ta' xogħlijiet ta' kwalità. Żvilupp li jaqdel eżiġenzi tal-poplu Malti Għawċi u ilaqqa flimkien realtajiet differenti il-wirt tagħna, in-natura, b'tali mod illi noħolqu ħajja li hija sostenibbli. U l-ekonomija tagħna kibret b'mod illi kien ritmu għaġel.
U issa rridu naraw illi l-ekonomija tibqa' tikber imma b'mod sostenibbli. Ħalli ħadd ma jibqa' lura. Rridu naraw illi kulħadd ilaħħaq mal-ħajja li aħna għandna. U hawnhekk fejn nibdew nitkellmu fuq ukoll għawdex gżira ta' villaġġi illi tista' tkun mera għal futur illi nixtiequ għall-pajjiż tagħna, għal strateġija globali għall-pajjiż tagħna. Għal kif nistgħu nimxu l qudiem b'din il-ħajja li hija sostenibbli. Ħajja tal-villaġġi ta' għawdex, ħajja tal-awċinġa għawdex, ħajja komunitorja, ħajja ta' kultura, għaliex dawn kellhom elementi differenti illi bihom nistgħu nkomplu nsaħħu il-benesseri ta' kull wieħed waħda minna. Il-wens tal-ħajja, kif ukoll il-kwalità tal-ħajja. U hawnhekk fejn huwa importanti li nħarsu lejn strateġiji li huma olistiċi. Fil-politika huwa importanti li nitkellmu b'mod olistiku. Ma nitkellmux fuq politika ta' issue jew oħra, imma nħarsu lejn stampa sħiħa. U importanti aħna nimxu lejn ideal illi fih kull persuna tilħaq l-opportunitajiet kellha fil-ħajja. Illi żagħżugħ Malti jew Awċi ikun l-istess bħal żagħżugħ Franċiż u Ġermaniż illi jilħqu dawn l-ambizzjonijiet u dawn l-opportunitajiet. U għandna dan iċ-ċans li naħdmu flimkien. U importanti u hawnhekk fejn insejjaħ li żgħażagħ sabiex jingħaqdu l-kol flimkien u nitkellmu u niddiskutu u jipparteċipaw għall-politika li jixtiequ, għall-ħajja li jixtiequ, għall-ħajja sostenibbli illi fih l-ekonomija tagħna twassalna l-ħajja sabiħa, għall-ħajja kalma, illi l-iżvilupp jaqgħad flimkien ta' kollu li aħna nixtiequ fil-ħajja tagħna. Għaliex huwa b'hekk li nħarsu lil il-futur, huwa b'hekk li nistgħu nitkellmu fuq soluzzjonijiet, huwa b'hekk li l-politika tista' tkun waħda li tilħaq lil kulħadd. U hawnhekk fejn insejħu l-kulħadd sabiex wieħed imur jivvota, imur isemma leħnu. Mhux ngħidilkom tivvutaw għalija, qed ngħidilkom tivvutaw għall-kandidati li jirrappreżentaw lilkom. Jien ovvjament se ngħidilkom li l-aqwa kandidati huma t-tim tal-Partit Laburista illi bih dan jista' jkompli jibni fuq is-suċċessi li sar f'dan il-pajjiż, fuq is-suċċessi li qegħdin nagħmlu fl-Unjoni Ewropea. F'Malta fl-Unjoni Ewropea li żgħar stat membru imma jista' jkun wieħed illi jkompli jkollu vuċi soda. U b'hekk insejħilkom sabiex tagħmlu deċiżjoni tagħkom fit-8 ta' Ġunju u tivvutaw lill-persuni li jistgħu jirrappreżentawkom. Jivvutaw lill-persuni li jistgħu jmexxu lil pajjiżna lejn futur dejjem aħjar għalik u għal uliedna. Peter, matul din il-kampanja l-Partit Nazzjonista wkoll ifwoka fuq l-għoli tal-ħajja l-inflazzjoni. Il-Partit Nazzjonista jakkuża l-Gvern illi m'għamilx biżejjed sabiex jindirizza din il-kwistjoni titrażżan l-inflazzjoni. X'qed jikkawża dan u x'miżuri taħseb li l-Partit Nazzjonista għandu jieħu ftaqt bil-fiduċja tal-poplu biex tiġi indirizzata l-għoli tal-ħajja? Iva, żewġ punti. Jiena naħseb ħafna minn dawn li seguna jafu kemm jien għandi għall-qalbi il-prodott Malti, il-prodott lokali, il-bidwi, is-sajjiet, ir-raħħal, dawk li jitmawna, kemm importanti li aħna nieħdu ħsieb is-sigurtà tal-ikel, għax aħna gżira. Alla ħares jiġu f'sitwazzjoni fejn l-importazzjoni tieqaf għax ma jkollniex niklu. Allura irridu nifhmu kemm importanti nipproteġu l-bidwi, is-sajjiet u r-raħħal. U jiena ta' spiss nhar ta' sibt immur il-farmers market, hemmhekk ikun hemm il-bdiewa ibiegħu il-prodott tagħhom direttament, ikun hemm tal-bajt, tal-laħam, tal-ħaxix u tal-frott anki tal-ħut. Hemm xi wieħed minnhom daw involut fl-iskema ta' stabilità tal-Gvern. Ħadd minnhom, il-Gvern għamel skema li mbagħad eskluda minna il-prodott lokali. Mela lil barrani nifrixxulu it-tapit l-aħmar, il-prodott proċessat da' kollu li ġej minn barra. U l-prodott Malti intuh bis-sieq, mhux sewwa. Jekk irridu inwensu l-familji bl-qoli tal-ħajja, irridu nibdew billi naraw li konna prodott lokali frisk u affordabbli. It-tieni punt, għax tajjeb li nitħattu dejjem, fit-8 ta' Ġunju, inti lil min għandek bżonn jirrappreżentak? Għandek bżonn jirrappreżentaw knies li l-Ewropa jistgħu jbidluha, għax l-Ewropa qiegħda taddi numru tal-liġijiet li ma jaqblunniex. Għandikom eżempju. Il-Green Deal, per eżempju, daħlet ħafna liġijiet dwar it-trasport. Traġikament, bil-Labor fil-Gvern, tajjeb, għandna 3 liġijiet importanti ħafna l-Malta li ħallewhom għaddejjin mingħajr ma emendawhom biex jolqtuna ħażin għal xiex, għax qed jollu l-ispejjeż tat-trasport lejn Malta. Għalhekk imbagħad il-prezzijiet ikomplu jolew, għalhekk l-għoli tal-ħajja ikomplu jola. L-ewwel direttiva fuq it-trasport bl-ajru kellek il-għarhom Farrugia mar jivvota favorija. Meta inti għandek rapporti jgħidulek li ħajollu l-flight b'60 euro tajjeb minn Malta u minn Malta ħanitlaqtu għar
mela jien tlaqtu l-oħrajn. X'ina lest inħallas il-prezz għall-ambjent, imma mhux qed inħallas id-doppju jew it-triplu tal-Ġermaniż. It-tieni direttiva dwar it-trasport bit-trakkijiet. Ħallewha tgħaddi u mbagħad iċċallenġjaw għall-qorti. Tajjeb, laqqas kienu kapaċi għall-inqas jifmu li din id-direttiva Ewropea ħad tagħmilna l-ħsara ħad tolli il-prezzijiet tat-trasport sa 400 euro kull container ħbib tiegħi. Jien hekk inkun fl-Ewropa dawn it-tip tal-liġijiet ser naddihom il-passatur Malti. X'hemm bżonn għall-Malta ordu nkunu hemm fil-kumitati għalhekk għandek bżonn nies kapaċi u dedikati għalik. Għandek bżonn nies li jkunu fil-kumitati tal-Parlament Ewropew u l-liġijiet li jkunu għaddejjin jaraw kif ser jolqtu lilna l-Maltin. Direttiva oħra jafu biha ħafna n-nies tal-Freeport u tax-xatt. Hemm aktar minn 12,000 impjieg marbutin mat-trasport f'Malta. Tajjeb, direttiva Ewropea li ser tolli l-prezz tat-trasport bil-baħar, tajjeb ser tieħu x-xogħol l-Eġittu il-Marokk flokkiġi Malta. Tajjeb, u dawn naħallew għaddejja u laqqas emendawha. Ma jiswa xejn li nagħmlu l-istudji issa, sena wara l-istudji tittamilhom qabel. Urrid ikollok nies kapaċi li jiddefenduk fl-Ewropa. L-aħħar punt għall-għoli tal-ħajja. L-ewwel ħaġa li nibdew nieqfu nintaxxaw il-kola. Tajjeb, iż-żieda tal-għoli tal-ħajja ma jistax ikun tibqa' tiġi ntaxxata għax il-gvern joħodlok minn but u joħodlok u joħodlok minn ieħor. L-aħħar appell tiegħi huwa oħorġu ivvutaw biħġarkom u kellmu lil kulħadd biex jagħmel l-għażla tiegħu. Għax wara kollox inti sitta biss għandek, għandek bżonn xi ħadd Malti, tajjeb għax il-Ġermaniż, il-Taljan, il-Pollak mhux ser jiddeċiedi tajjeb għalik, u għandek bżonn xi ħadd kapaċi li l-Ewropa jista' jiffurma għal bżonnijiet tiegħek u tal-familja tiegħek. Terence, l-aħħar domanda. L-Imperium Ewropa kontinwament juri tħassib dwar is-sigurtà nazzjonali. Għaliex? U fdat bil-fiduċja tal-poplu fil-Parlament Ewropew x'ħidma se tkunu qed tagħmlu biex is-sigurtà nazzjonali fil-kuntest ta' Malta titħares? Mela, is-sigurtà nazzjonali hija broad ħafna bħala suġġett huwa broad li ħafna affarijiet li aħna nieħdu for granted min m'għandux kompetu f'dan is-settur jgħid jagħmel il-ġudizzju tiegħu mill-lenti morali. Meta fis-sigurtà nazzjonali trid tkun realist li hija ta' bil-fors. Il-kultura tista' toħloq tad-dida non kulturi mhux kompatibbli ma' xulxin fil-futur ħajmurru gwerra ma' xulxin. Għalxiex għad-dominazzjoni tal-kultura. Ikel edukazzjoni, ħwejjeġ u dawn l-affarijiet kollha jagħmlu impatt. Illum il-ġurnata qegħdin naraw ħafna nazzjonijiet jagħtu r-raġun lil normi l-ewwel fuq dan rigward għalfejn. U bdew jagħmlu r-ripatriazzjonijiet. Meta jgħaddi żmien daw qed iġib nies b'mentalità kollettiva u inti għandek mentalità individwali. Daw jiffurmaw klikek. Inti jekk tara xi ħadd minn demek qed jissawwad minn għandhom, ħad dawwar biex tibqa' sejjellim. Għax inti individwali tara l-interessi tiegħek. Huma le, inti għall-ħares qatt tagħti xeba lil daw in-nies for whatever given reason, għax ħadd tara armata ġejja għalik. U di jistgħu jgħidu ilek it-tfal tagħna meta jkunu din il-bandli biex jilabu għattern tagħhom biex jitilgħu fuq il-bandla jew fuq iż-żurżija. Saqsuhom ħadd taraw. Apparti hekk irridu nagħmlu defense system tagħna fis-sigurtà nazzjonali għalxiex. Malta għal xejn qed tinbaħħ fil-gwerer għalxiex. F'sija taqa' għandek ir-Russja għandha military base issa ma' ħaftar fil-Libja. F'sija taqa' għax għandek naval warfare on the east, amphibious landing on the west, u daqshekk kemm trozz għalik kum għajt. L-Ewropa laqas 35 cents bullet ma tipproduċi lokal fil-kontinent tagħha għax qed iġibhom minn erba' pajjiżi differenti. F'seba' tiegħim il-kontinent tal-Ewropa jaqa'. M'għandniex shelters fejn nistgħu mmorru nistaħbew f'każ ta' nuclear war. M'għandniex shelters anke gwerra normali fejn mmorru nistaħbew. Is-soċjetà tagħna biss laqas hi preparata meta għandek dal ħafna nies li llum il-ġurnata ġew taċċi ħafna fuq ċertu suġġetti, taċċi ħafna kif jitkellmu, taċċi ħafna kif jgħixu. Inti jidilek li daw they can survive a war ma pajjiż pa' Russja eżempju, jew pajjiż pa' Ċina meta għandek disċiplina warbela min-nofs. Għal daqstant Malta flimkien ma' nazzjonijiet żgħar oħra trid tifforma league group biex nofru conflict global
Global Conflict Resolution Services. Mill da servizzi għanna il-kas tal-Ukrajina u tal-Russja fej istajna dawarna minn daw servizzi ma 200 tonnellata deb. Il-konflitt tal-Izrael u l-Palestina minħabba li għandhom iktar resorsi fil-Gaza Strip, etc. Istajna dawarna ma 250 għal 300 tonnellata deb. Il-konflitt li hemm bejn ċina, Taiwan u l-Amerika, ovvjament, tikkontrolla it-Taiwan, you control the advancement of technology. Nistgħu ndawru ma' 500 tonnellata deb. Għal daqstant, aħna rridu nerġgħu nġibu l-manifattura biex anke jekk jaqalek ajruplan jekk mura l-gwerra biex niddefendu lil nfusna biss dejjem da. Timma tinfatturah lokalment u mhux iġġib il-components kollha minn ħafna pajjiżi li jekk inti għandek blockade da mhux ħajjidħollok xejn f'kemm trid sali b'ta' għax ma tkunx tista' timmanifattura biex tkun tista' kompli tiġġielek u tiddefendi l-pajjiżek u nistijek. Għal daqstant dan iva għandna bżonn nagħmluh u aħna biss għandna soluzzjoni reali mingħajr ma nilaqgħu l-interessi tal-Amerikani u nirriskjaw massakru tal-Ewropej ġas biex nidru sbieħ mal-Amerikani. Grazzi. Grazzi Terence Portelli, kandidat għall-elezzjoniet tal-Parlament Ewropew f'isem l-Imperium Ewropa, grazzi wkoll il Peter Agius, kandidat għall-istess elezzjoniet f'isem il-Partit Nazzjonalista, u Thomas Bajat li se kontesta din l-elezzjoni f'isem il-Partit Laburista. Jack Beck ġejna fit-tmim ta' dibattitu politiku ieħor imtella mill-awtorità tax-Xandir brabta ma' l-elezzjoniet ta' 8 ta' Ġunju. Jiena ningrazzja lilkom kollha li minn ġurnata l-oħra segwu dawn ix-xandriet politiċi. Ningrazzjakom tal-ħin u l-attenzjoni tagħkom, nawguralkom il-kumplament tal-lejla tajba.